Matul il-ġimgħa u nofs li jmiss 440,000 persuna ser ikunu qed jirċievu l-vouchers tal-€100 f'posta reġistrata mqassma mill-Malta Post. Dan hekk kif mill-jum tal-Erba' bdew jitqasmu il-vouchers. Il-vouchers maqsumin f'5 biċċiet, 4 minnhom ta' €20 il-wieħed ser ikollhom lewn aħmar u dawn jistgħu jintefqu f'postijiet ta' akkomodazzjoni bħal ristoranti u lukandi kif ukoll skejjel tal-għadis. Dan fil-waqt li voucher ieħor ukoll bil-valur ta' €20 ser ikollu lewn blu u dan jista' jintuża f'dawk il-ħwienet li nagħlqu minħabba l-pandemija fosthom tal-ħwejjeġ u tax-xahar. Il-vouchers iridu jintefqu sal-aħħar ta' Settembru u jiġu attivati biss 24 siegħa wara li tirċevih bil-posta. U importanti li l-pubbliku jieħu ħsieb dawn il-vouchers daqs li kieku kienu flus kontanti, hekk kif il-vouchers ma jistgħux jerġgħu jinħarġu. Jekk persuna tinserta ma tkunx id-dar meta l-vouchers jitqasmu, il-pustier se jkun qed iħalli nota u l-pubbliku ser ikun jista' jiġbor dawn il-vouchers mill-eqreb fera postali permezz tal-karta tal-identità għal 12 ġurnata sussegwenti. Jekk dan ma jsirx il-Malta Post ser tkun qed tibgħat nota oħra. Il-vouchers se jitħadmu permezz ta' sistema msejsa fuq il-blockchain u permezz ta' din is-sistema trasparenti ser jonqsu drastikament id-dubji ta' tbabbis hekk kif il-vouchers huma marbuta mal-karta tal-identità ta' kull individwu eligibbli. Minkejja dan il-Gvern ma jistax jintraċċa fejn il-pubbliku ser jonfoq dawn il-vouchers bħala miżura ta' privatezza. Waqt konferenza tal-aħbarijiet kien spjegat li kull voucher jista' jintuża darba biss u kull negozju għandu dmir li jirreġistra kull voucher minħabba raġunijiet ta' awditjar. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri saħaq li din l-inizjattiva ser tkun qed tinjezza €44 miljun fl-ekonomija Maltija tul dawn it-3 xhur li ġejjin. L-iskop tagħna huwa li kemm jista' jkun mill-ġid li jinħoloq tal-pajjiż igawdu kemm jista' jkun nies. U din hija miżura li apparti li ħajgawdu l-familji ta' €100 tista' tgħid għal kull persuna tal fuq minn 16-il sena dik imbagħad ħaterġa' iddur fl-ekonomija tagħna. U allura dak huwa parti kien mod ta' kif ħankun qed nistimulaw id-domanda domestika. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.